Dan il-programm u parzjalment finanzjat mill-fond ta' soċjetà ċivili u huwa mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Playmobil. Nilqawkom lura l-programm ieħor mis-sensiela mea. Għal din il-ġimgħa ser nkun qegħdin nitkellmu dwar l-effett li traffiku ħalli fuq in-negozju u l-industrija. Malta hija fost l-aktar pajjiżi li għandha karozzi ras imbraż u bl-akbar densità ta' karozzi fuq kull kilometru kwadru. Fil-fatt f'pajjiżna huma dwar 330,000 karozza liċenzjata. Li 80% minnhom huma karozzi privati u 14% oħrajn huma vetturi kummerċjali. Dan in-numru dejjem jiżdied minn sena għal sena. Entità ewlenija f'dan il-qasam hija l-Awtorità ta' Trasport, Transport Malta. X'inhu r-rwol ta' din l-awtorità? L-awtorità ta' trasport għandha rwol regolatorju fil-qasam tal-marittimu, l-avjazzjoni u tal-art. Fil-trasport fuq l-art, il-responsabiltajiet u d-dmirijiet tal-Transport Malta joħorġu kif stipulat mill-Transport Malta Act tal-2009. Rigward trasport fuq l-art, l-awtorità ta' trasport għandha rwol regolatorju fuq il-mezzi ta' trasport pubbliku, fuq il-kostruzzjoni ta' toroq, fil-maniġġjar ta' traffiku, fuq id-diżin ta' toroq u aspetti oħrajn relatati bħal licensing tal-vetturi fit-toroq u aspetti relatati ma' dawn. Hemm bżonn ta' bidla fil-kultura kif jintużaw il-karozzi f'Malta? X'i tip għandna bżonn fl-infrastruttura biex ikun sistema ta' traffiku iktar effiċjenti? It-tweġibiet għal dawn il-mistoqsijiet għandhom implikazzjonijiet kemm għaċ-ċittadin kif ukoll għan-negozju. Ħafna minnhom jiddependu fuq it-trasport biex jaħdmu. L-immaniġġjar ta' traffiku jaffettu għan-negozju b'diversi modi. L-ewwel nett l-attendenza fuq il-post tax-xogħol. Fejn ikollok ħafna traffiku u n-nies ma jistgħux jikkalkulaw kemm idumu biex jaslu fuq il-post tax-xogħol, qed ikollok min jasal tard. Issa ikollok każijiet min jasal tard bit-traskuraġni. Imma qed ikun hemm ċirkostanzi fejn nies qegħdin jaslu tard minħabba affarijiet li huma ma jistgħux jikkontrollawhom. Għadin toħloq problema għal-management x'passi jista' jieħu meta jinqalgħu ċirkostanzi bħal dawn. Meta inti għandek in-nies waqfin fit-traffiku, bla dubju ta' xejn għandek ħin lihom itluf. Il-ħin huwa flus għal kulħadd, allura meta inti qed jintilef il-ħin bil-fors qed jintilfu l-flus. Għaliex inti jekk għandek negozji li qegħdin miftuħin, in-nies ġew li suppost fil-naħin għandhom sija biex joqogħdu jaraw l-affarijiet se jixtru ma jixtrux. Fit-traffiku weħlu dik is-sija ġiet nofsija, għaġla, dak li kum ma teġitix u telaq il-barra. Barra minn hekk niftakru li f'Malta ħafna negozji li jaħdmu pereżempju fid-distributive trades, daw il-wholesalers li jridu jqasmu il-merċa tagħhom, meta jkollok konġestjoni kbira ta' traffiku ħataf fitwom ukoll. Anki daw li fejn għandek salespersons li jridu jagħmlu ċertu numru ta' visti għand klijenti kull ġurnata. Jekk inti qabel kont qed tipproġetta illi salesperson ħajżur 15 il kumpanija jew 15 il klijent, imissa fl-15 qed iżur 13 jew 12, allura din qiegħda żżid l-ispejjeż tal-operat. Fil-fatt li qed jiġri hu li anki llum jieħed ippjana meeting, tittoqgħod attent fi x'ħin ħatamlu u fejn ħatamlu. Għal ċertu ħinijiet tal-ġurnata qed ikun diffiċli ħafna biex tasal minn post għal ieħor. Bla dubju ta' xejn, il-ħin li wieħed jagħmel fit-traffiku moħħal fit-traffiku joħloq ċertu ansjetà, joħloq ċertu rabja, ġeli konna dak li ngħidula road rage ukoll, ġifieri nies jispiċċaw jillattikaw ma' xulxin. Bidiedem jasal b'ċertu tensjoni anke fuq il-post tax-xogħol. Ikun preokkupat li mhux se jasal fil-ħin, ħajaqla forsi ċarġ, eċetera, eċetera. Ġifieri din hija xi ħaġa li taffettu anki psikoloġikament lil min ikun se jara x-xogħol. Jekk aħna il-ħaddiem nistgħu nigarantulu li jasal għax-xogħol b'mod kalm fil-ħin hija xi ħaġa importanti ħafna. Hija xi ħaġa wkoll anke għalina speċjalment aħna l-awċin. Għaliex? Għaliex aħna l-awċin il-vjaġġ tagħna jibda ħafna iktar kmieni minn ta' wieħed Malti. Wieħed irid jitlaq mid-dar, jasal ix-xatt, jistenda l-vapur, qalbu ttaqtaq jekk il-vapur issa jabbih jew le, għax jista' jkun il-każ li ma jabbihx. Jekk ma jabbihx ħajjispiċċa jmur mal-vapur ta' wara, ħajjispiċċa irid jipprova jiġi bil-ħin li jkun tilef dawk it-tliet kwarti. U il-frustrazzjoni u l-paniku iżjed ikun qiegħed hemmhekk.
u dejjem dana ikun qed jibbildja fuq il-moħħ tal-bniedem. Ġifieri aħna l-bniedem jista' jkun irriduh tranquill, poġġi bil-qiegħda fuq il-bank tax-xogħol tiegħu jew fuq il-post tax-xogħol tiegħu u jaħdem biżjed bit-tranquillità. Din iġib iżjed tensjoni dan il-biċċa xogħol ta' traffiku, allura aħna jekk naraw kif nikkontrollawha apparti lil-ħin mitlufuha flus, anki hemm ċertu affett fuq il-moħħ tal-bniedem u fuq l-output li dak il-bniedem jista' jagħti. Peress li l-problema hija marbuta ħafna mal-impjegati jaslu fil-ħin, l-aħjar approċċ tagħna kien li naraw kif norganizzaw trasport tal-impjegati. U fil-fatt inna nużaw trasport organizzat tal-impjegati bil-trasport sussidjatu anke mill-kumpanija għal dawn l-aħħar snin. B'dak il-mod għandna iktar garanzija li l-impjegati jaslu fil-ħin. Il-ħin biex jiġu ikun anki minimizzat u normalment ma tantx ikun għandna dat-tip ta' problemi. Il-limitazzjoni ta' trasport organizzat huwa li it-tendenza hija li dan isir f'ħinijiet speċifiċi, allura jnaqqaslek il-flessibilità fil-ħinijiet li jaħdmu n-nies, speċjalment n-nies li jaħdmu overtime jew iridu jaġġestaw il-ħinijiet tax-xogħol tagħhom, imbagħad hemmhekk hemm ċertu limitazzjonijiet. Li sibna biss però huwa li ħafna impjegati llum il-ġurnata qed anki jużaw xi forma ta' carpooling biex inaqsu l-ispejjeż tat-trasport tagħhom ukoll minn dak il-lat. Waħda mill-miżuri li qed tieħu l-awtorità flimkien mal-Ministeru hija li ħansir leġiżlazzjoni sabiex jiġu kontrollati xi tipi ta' vetturi ma jkunux jistgħu jużaw l-arterial distributor road network fil-peak hours tat-traffiku fuq in-network. Kif qed ngħidu huma ċertu kategoriji mhumiex fi ċertu tipi ta' heavy vehicles, mhumiex heavy vehicles kollha, però tajjeb insemmu li fej ġeneralment il-percentaġġ ta' heavy vehicles fuq it-toroq fit-traffiku ġifieri normali ġeneralment jittieħed by default bħala 6% ta' traffiku fit-toroq li jkun heavy vehicles. Però minn studju ta' traffic counts li aħna nieħdu kontinwament bħall-awtorità u l-mapping tal-percentage ta' heavy vehicles fit-toroq, nar u evidenti li iktar ma toqrob li industrial estates, iktar il-percentage ta' heavy vehicles f'dawk l-areas fit-toroq iktar jola. Problemi oħrajn illi nistgħu nsemmu li huma relatati żgur mal-problema ta' transport hija nuqqas ta' parkeġġ. Għaliex jekk inti trid toħroġ anke jekk trid toħroġ tixtri u ma sibx fejn tipparkja, hawn min qiegħed jaqta' qalbu joħroġ jixtri jew joħroġ jixtri f'ċertu ħinijiet jew kellha li jmur ċertu lokalitajiet. Allura din żgur ħadd taffettwa n-negozju u qiegħda taffettwa n-negozju b'mod negattiv. Iż l-iktar u l-iktar meta dak li jkun jista' jixtri online. Għalhekk jekk jiena flok noqgħod nieħu l-kedet bil-karozza u sakemm nasal u sakemm nipparkja u sakemm imur nixtri, naqbad u norda online. Allura di qed toħloq żvantaġġ kompetittiv bej xiri online u xiri mill-ħwienet. Il-prova tittaqbad u tagħmilha. Jien kull ministru li ntaqmilha u ngħidlu wara mhux noqogħdu ngħidlu x'ħa nagħmlu ma nagħmlux, ejjew naqbdu nagħmluha. Kont ngħidlu jien għadni ngħid illum il-Ministru ta' qabel tat-trasport u l-Ministru tal-lum, ngħidlu jien għadu fan. Nimleħ bix-xogħol u ngħidli kien irid imur f'erba' postijiet differenti. Min hawn sal-milliħa ħa u nagħmlu. Ħa nifqu ta' Sliema, ħa nifqu posti ieħor San Pawl u jmorru bix-xogħol u naraw fejn se nipparkjaw u kif se niżżel dax-xogħol jien. Jien se noqgħod imur insib l-loading wara l-loading li qiegħda 20 ma nafx kemm il-metru l-bogħod u jien jiġri bil-kaxxi, mhawx. Dik hija problema kbira. Mela għandek il-wordings jagħmlu xi ħalata minnhom, jiġifieri inti kull ordni li tagħmel biex tagħmel id-deliveries 99% tru it-triq kollha li ħatagħmel matul il-ġurnata ħateħel ġiex tliet ċitazzjonijiet. Peress li aħna qegħdin f'żona industrijali u ovvjament f'żona industrijali għandek ħafna nies jaħdmu. Waħda mill-issues li ġermeti konna, iktar mill-traffiku fit-toro huwa iktar problemi ta' parkeġġ. F'żona industrijali għandek ħafna nies jiġu għax-xogħol kieku n-nies kollha jużaw it-trasport personali tagħhom, tista' timmaġina x'problema jkun hawn ta' parkeġġ matul il-ġurnata hawnhekk.
Allura trasport organizzato, il carpooling definitely min dak il-lat jgħinu immensament. U għedi stai forsi jisemmu kol kiku jkun hemm anki trasport organizzat fuq skala ikbar mill-li kumpanji individwali u għedi stai approfitta aħjar minn dat tip ta' servizz li forsi jista' wkoll jgħin mill-lat ta' flissibilta wkoll. Li jkun hemm inċentivi li dak li jkun imur għax-xogħol forsi b'karozza waħda u jkun hemm dawk l-inċentivi u jabbi iżjed passiġġieri, dakhom ukoll inċentivi tajbin. L-importanti wkoll li wieħed jirranġa s-sistema tal-parkeġġi li jkun hemm iżjed parkeġġi għal min ikun qed juża l-vettura tiegħu għaliex dik hija wkoll hija problema. Fil-fatt ninnutaw li speċjalment pereżempju meta tkun weekend u jkollok dawk il-Maltin li jkunu qed jitilgħu għawdex, ġeli jkun hemm dik il-problema ta' fejn jipparkjaw. Ġifieri jiena naħseb li jekk ikun hemm ftit żvilupp ta' parkeġġi oħrajn li suppost se jkun hemm affarijiet oħrajn pereżempju mis-sajf l-għadda il-Ministeru għal-għawdex irranġa mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex jinfetaħ il-parkeġġ tal-iskola l-ġdida tal-subien li kien hemm tas-sekondarja. Parkeġġ li ħafna mmont tal-karozzi u allura wkoll solva ħafna mill-problema. Ovvjament matul il-ġimgħa peress li jkun hemm l-iskola u fix-xitwa hija xejn impossibbli li jidħlu jipparkjaw karozzi privati waqt il-ħin tal-iskola. Ma nemmnu li fis-sajf għandu jinfetaħ kompletament. U anki forse fil-weekend, s-sibtu l-ħadd meta ma jkunx hemm skola. B'dan il-mod naħseb insolvu ħafna il-problema tal-parkeġġi. Fil-ġimgħat li ġejjin, il-Ministru tat-Trasport se jħabbar u jillonċja il-car parking policy l-ġdida. Din il-car parking policy il-fokus tagħha hija biex nimmassimizzaw l-użu tal-parkeġġi eżistenti li jeżistu diġà fuq it-toroq Maltin u Awċin. Jiġifieri aħna nużaw it-triq u l-parking li hemm fit-triq mod aktar effiċjenti. Se jkun hemm miżuri, jiġifieri barra li kif semmejt diġà ħajkun hemm miżuri li dej promote carpooling, ħajkun hemm ukoll miżuri li dej promote l-użu tal-bicycle. Anka hemm xi ideat ġodda li ħajjiġu lonġ anka f'din il-policy. U nixtieq ukoll naraw anke homogenità fl-użu tal-parking across the country. Aħna dejjem hemm minnha bħala GRTU li anke meta kellha l-arriva, l-arriva aħna kollha ntajna magħhom tajnihom l-appoġġ tagħna kollu. Għadnilhom messu aħna rridukom tirnexxu. Jekk tirnexxu huma ħaj irnexxu n-nies il-membri tagħna li għandhom rewwiet. Jiġifieri is-suċċess tagħhom u d-downfall tagħhom kien kważi magħna wkoll. Għax meta marru il-baħruma, marru il-baħar tal-ħwienet ukoll. Allora aħna qednaw biex il-trasport pubbliku, aħna rridu nagħtu kważi servizz biex it-trasport pubbliku ikun effiċenti. Imma jrid ikollok, is-sistemi ma tistax toqgħod biddilhom minn darba l-oħra. L-ikbar problema li kien hemm fil-qalba li kien hemm meta daħlet l-arriva kienet li kellek il-karozzi kollha kien jiġu il-belt. U dik affettwat il-ħwienet tal-belt kollha. Inti l-ewnet kienet indrat minn ħafna nies, neħħejniha, vvintajna daw il-substations daw li aħna maħniex imdurrin għalihom, immaġina mara ta' 80 sena tgħidilha tittinżel ħar qormi u mbagħad teqleb mill-ħar qormi u teqleb ġakba s-soħra u tmur ġa xaħar oħra. Il-fatt li inti tagħmel sistema ta' trasport pubbliku li jkun effiċenti hija importantissima. Għawdex bi pjaċir ngħid li fl-aħħar snin is-sistema ta' trasport pubbliku ġiet ħafna aħjar milli kienet is-snin ta' qabel. Il-servizz qed ikun jingħata anke sa 11 ta' flaxxija minn ħafna postijiet. Il-servizz huwa iżjed frekwenti minn dak li konna nafuh qabel, jiġifieri aħna min-naħa ta' trasport pubbliku għawdex ġie ħafna l-aħjar. Il-budget fil-fatt aċċenna l-diversi miżuri, waħda minnhom hija importanti ħafna hija r-riforma li qed tissir bħalissa fuq il-Public Transport Service. Din hija importanti ħafna. Meta saret l-ewwel riforma fit-2011, fil-fatt minħabba diversi fatturi uħud minnhom hija li r-rotot li kien hemm ma kienux qed jaqdu il-bżonnijiet ta' ċittadin, rajna shift lej l-użu tal-karozzi privati. Fil-fatt, meta naraw it-traffic counts,
ta' qabel ma ġiet l-ewwel riforma. Għal wara l-ewwel riforma naraw li kellna inkriż fit-traffiku fit-toroq. U mhux inkriż fit-traffiku biss kellna anka inkriż fit-traffic accidents fit-toroq, għax ovvjament hekk kien hemm żied it-traffiku żdiedu l-accidents. Dan jiġifieri minn data li għandna u li ġiet analizzata. Għal daqshand hija importanti ħafna din it-tieni riforma kif hija anke mħabbra fil-budget mill-miżuri s'issa l-improvements li saru daw l-aħħar sena u nofs qed naraw jiġifieri riżultati pożittivi għax fil-fatt kien hemm inkriż gradual inkriż in bus ticket sales u da juri illi l-miżuri li qed jittieħdu huma fil-fatt qed jagħmlu impatt pożittiv għax in-nies qegħdin bil-mod il-mod jiġu jirritornaw li jużaw it-trasport pubbliku. Min hu kmieni biex jasal għax-xogħol, min wassal it-tfal għall-iskola jew min san sitra juża karozza għal qadija wara l-kantuniera. Ngħidwa kif inhi, aħna poplu niddependu fuq il-karozzi. Ħanibqgħu waqfa qasira reklami, ibqgħu magħna. Għawkom l-ura maħna, nitkelmu ħafna dwar situazzjoni ta' traffiku f'Malta. Iżda problema oħra li tkompli tigrava situazzjoni hija proprju dik id-distanza bejn Malta u Għawdex. Min jgħid li l-gżejjer għandhom jibqgħu separati jew hemm min qiegħed jinbotta biex jinbena pont jew mina bejn iż-żewġ gżejjer. Il-biċċa xogħol ta' trasport ta' bejn Malta u Għawdex hija xi ħaġa li inna dejjem biha żmien twil. Ħanmlu hekk, għandna servizz ta' trasport bil-vapur li huwa tajjeb, jiġifieri, anke jekk tqabbel ma' snin tal-passat, illum il-ġurnata għandna trasport ta' 24 trip bejn Malta u Għawdex matul il-ġurnata, normalment is-sena kollha. Il-problema li tibqa' hija li l-bniedem ma jistax jaqbad u jiddeċidi li jitlaq minn Għawdex fi x'ħin iridu. Jiġifieri, inti wieħed irid joqgħod jittajmja, eżatt, il-ħin tal-vapur. Il-ħin irid jasal biex ikun ċert li ħaj jirkeb fuq il-vapur. Mbagħad ovvjament jibqa' it-traġitt tal minn xi jasal iċċirkewha għal fejn il-post li għandu jmur. Din hija problema li sfortunatament ħafna min-nies ma jafmuhiex. Għaliex? Għaliex jekk inti pereżempju li tgħid li għandna meeting fil-ħtax ta' filgħodu l-belt. Mela dak ifisser illi jekk din il-meeting ħaddu msija l-belt, jiena mhux sija ħankun tiswini dil-meeting, imma ħadd iswini kważi l-ġurnata kollha. Għaliex għax jiena biex inkun fil-ħdax ta' filgħodu l-belt irid nitlaq mal-vapur ta' 8:15. U biex nilkeb il-vapur ta' 8:15 irid mill-inqas ma' 8:15 inkun ix-xatt nistenna l-vapur. L-istess ħaġa b'dan qed nirrotarna lura. Speċjalment jekk inti għandek il-ħin ta' flaxija fejn il-ħinijiet ikunu daqsxejn iżjed imġebdin. Filgħodu jkunu kull tliet parti, flaxija il-ħinijiet isiru sija u nofs anke kważatin si kwart. Allura dak il-ħin ikun qed jintilef hemmhekk huwa ħin li jiswa l-flus. Aħna il-chamber favur li jkun hemm permanent link. Għaliex? Għaliex nemmnu li wasal iż-żmien illi min qed jivvjaġġa bejn Malta u Għawdex u bejn Għawdex u Malta għax il-kummerċim xi l-żewġ naħat, jekk ikollu aċċess immedjat u x'ħin irid biex ikun jaqsam, ikun ta' benefiċċju kbir għall-pajjiż. Jekk tikber l-ekonomija ta' Għawdex, tkun qed tikber l-ekonomija ta' Malta, minn l-ebda dubju. Ġeb pruvat anke f'postijiet oħrajn fejn saret dawn il-permanent link bejn gżejjer, illi meta saret din il-link, il-kummerċ kiber u kiber b'mod sostanzjali. U aħna dak huwa li nixtiequ li jsir, li jikber il-kommerċ apparti jekk għandek affarijiet apparti l-biċċa xogħol tal-kommerċ għandek affarijiet oħrajn, għandek affarijiet fejn jidħol saħħa pereżempju, għandek affarijiet fejn jidħol edukazzjoni tanżaża ħawċin li jridu jaqsmu kuljum biex imorru l-università, għandek ukoll il-fatt ta' nies li jkunu jridu jsifru, it-turizmu.
turisti li per eżempju iridu kunu ċerti li ħajjaslu fil-ħin biex jaqbdu l-ajroplan. Jew inkella jekk waslu minn barra jaslu fil-lukanda tagħhom għawdex għall-vaganza tagħhom mhux qogħdu jagħmlu xi sagħtejn jistennew iċċirkewha. Dawn huma kollha fatturi, jiġifieri m'hemmx biss il-fattur tal-ekonomija biss fija, imma fatturi oħrajn bħalma semmejt. Milli għadna kif smajna jidher li minkejja Malta għandha ċirkostanzi partikolari, jeżistu idejat li permezz tagħhom tista' tittaffa il-problema ta' traffiku. In-network kif inhu llum il-ġurnata ftit huwa differenti minn dak li kien 25 sen ilu, fis-sens illi għalkemm kien hemm reconstruction ta' ħafna toroq u daw kienu bżonjużi għax ir-reconstruction u redesign ta' toroq eżistenti they have improved the ridability ta' triq, is-safety għal pedestrians, saru iktar faċilitajiet ta' ċiklisti fost affarijiet oħrajn. Iżda ħafna mit-toroq huma toroq li kienu reconstruction ta' toroq li kienu diġà jeżistu fin-network. L-aħħar li niftakar jiena toroq li nbnew ġodda li qatt ma żistu qabel kienu l-Minja ta' Santa Venera u t-tunnels. U l-bypass li hemm ta' Santa Venera li tinlinkja t-tunnels. Però, kif nafu, l-ammont ta' traffiku fit-toroq illum huwa ferm iktar milli kien 25 sen ilu. U hemmhekk huwa l-challenge li aħna niffaċċaw illum bħala manager ta' traffiku. Irridu naċċettaw il-fatt li f'Malta għandna ħafna karozzi. Għandna ħafna karozzi u n-numru ta' karozzi dejjem qiegħed jiżdied. U t-toroq qed jibqgħu li huma, wol diri il-konġestjoni qiegħda tiżdied. Imma jekk inkunu kapaċi illi ikolna trasport pubbliku aħjar. Bidla fil-kultura illi flok nużaw il-karozzi tagħna għal kollox, imma kif hemm f'ħafna pajjiżi barra l-iktar fl-ibliet illi dak li jkun jitħajjar juża t-trasport pubbliku. Jekk ikolna sistemi ta' car pooling illi jekk xi ħadd jaf li serv destinazzjoni u hemm xi ħadd fit-triq tiegħu li dejjem qed imur l-istess destinazzjoni jistgħu jinqasmu il-karozzi fis-sens illi daqqa jmorru b'tawiet daqqa jmorru f'tal ieħor. Parti mis-soluzzjoni ta' għandhom ikunu li l-ewnet iridu naraw fit-toroq ma jsir xogħol matul il-ġurnata. Għalhekk ngħid, maintenance ta' toroq. Kulħadd isifer barra llum. Maintenance ta' toroq, eċċessjoni ta' emerġenza m'għandhomx isiru matul il-ġurnata. Illum għandek kontratturi privati wkoll li huma attrezzati li jaħdmu bil-lejl, rajna l-imsida x'ista jsir u qed isir, kemm l-imsida u kemm l-iklim, mela bil-lejl nistgħu naħdmu. Eċċezzjoni ta' emerġenza nagħmluha matul il-ġurnata. Imma x-xogħol li tisir bil-lejl. Inti kull karozza li jkun hemm fin-nofs jew tieqaf, mela għandek il-tal-landscaping tal-fjuri. U daqqa tal-Enea Malta xi trid tibiddel dak il-wire, u daqqa tal-water services, dawn is-services għandhom isiru bil-lejl. It-trasport tal-iskejjel. Fil-fatt riċentement fil-baġit ħabbru l-inċentivi għat-trasport u naħseb li dan huwa pass fid-direzzjoni tajba. Illi ikollok inqas nies illi qegħdin waslu tfal huma stess l-iskola, allura hekk jekk ikollok it-tfal miġburin f'minivans jew inkella privates, allura daw ħajtnaqsu n-numru ta' karozzi fuq it-toroq. Work transport għaw kumpaniji illi diġà għandhom it-trasport tagħhom, hemmhekk forsi jridu jiġu indirizzati ċertu issues legali. Għax jekk inti għandek xi ħadd ġej bit-transport tiegħu fuq il-post tax-xogħol, ir-responsabilità hija tiegħu. Imma jekk xi ħadd ġej bit-trasport tax-xogħol u jiġri xi ħaġa, allura hemmhekk ir-responsabilità hija ta' minn ħaddem mhux tal-impjegat. Allura dik tista' sservi ta' disinċentiv biex kumpaniji jorganizzaw it-transport huma. Issa dawn huwa possibbli bil-parteċipazzjoni ta' kulħadd. Prinċipalment bit-tibdil fil-mentalità ta' kif inħarsu lejn il-karozzi u l-attitudni lejn is-sistema ta' trasport pubbliku. Għal din il-ġimgħa dak kien kollox, nistedinkom tingħaqdu miegħi il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Dan il-programm u parzjalment finanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili u twassal lilkom biex xewqat